Id-deskrizzjoni tan-notar Pietro Caxaru, jiġifieri li hu kien filosofu, poeta u oratur, donna tindika li xi notara Maltin fil-Medjuevu kienu letterati. Inti ħdimt fuq in-notar Jacopo Bondin, editur ta' ktieb. Kif timmaġina l-ambjent kulturali tan-notara medjevali? Tajjeb ħafna. Fil-fatt Jacopo Bondin kien koeditur ma' oħrajn. U jiena ma nistax ngħid 100%, pero l-impressjoni li għandi li minkejja ċokon ta' Malta qed inħarsu lej ċirku żgħir ta' nies li kienu jqilgħu xieklu permezz tal-kidba u li kellhom familjarità tajba ma' ħanejtek ma' l-istess kidbiet li kont issib qed jaqraw nies tat-tip tagħhom, ta' klassi tagħhom jew tal-professjoni tagħhom ngħidu aħna fi bliet Taljani u f'pajjiżi oħrajn. Għaliex? Għax l-ewwel nett wieħed irid iżomm f'moħħu li Malta kien hawn skola pubblika miżmuma minn fondi pubbliċi amministrata mill-Università, ġifieri mill-Gvern, mhux Università tal-Istudji. Għandna rekords tajbin tagħha din mill-1460 il-qoddim. Nafu fiċ-ċert li ta' kull sena kien joħroġ salarju l-surmas li kien jgħallem hemmhekk. Nafu wkoll li kien hawn ħafna eżempji ta' nies li talmu mant nies jagħtu l-privat. Jagħtu l-privat daw kienu. Speċjalment jien nissuspetta li nies li kienu għadhom qegħdin jitalmu il-basics l-alfabet, kif jaqraw, kif jiktbu, ma kinux imorru l-grammar school tal-imdina, ma kienu l-ewwel jibdew minn tutors elementari. Nafu wkoll li ordnijiet reliġjużi kienu jgħallmu hawnhekk. U għandna ħiel tajjeb anke ta' xi testi li kienu jintużaw, klassiċi, eċċetera. Issa in-notar mhux neċessarjament ikun mar l-università kif hija llum li inti tagħmel l-ewwel parti tal-kors tal-liġi u ssir notar tieħu diploma mbagħad tkompli u tieħu toħodha avukat. Dawk ma kinux hekk. In-notar kien jitgħallem prinċipalment b'apprendistat ma' notar ieħor mdaħħal ħafna iktar fi żmien minnu, jkun imqabbad sewwa u jibda jitgħallem miegħu, eċċetera. Kien hemm ċertu training, rid bil-fors tkun taf il-Latin, m'għandniex ngħidu l-kitba ma kienitx xi ħaġa tal-maġġoranza tan-nies, allura inti li tkun taf tikteb kienet strument importanti taqla xtikol minnu, eċċetera. U nafu wkoll li kien hemm qatt ta' notara Maltin li kellhom anke xogħol issibhom si preferenzi meta ngħid informazzjoni mhux xi volum sħiħ ta' informazzjoni ta' xi silta l-ewwel hemm. Issib li hemm semmijin barra minn Malta wkoll. Allura jekk nista' niġi għal Pietru, bla dubju dik il-frażi miktuba minn xi ħadd qarib tiegħu li kellu anke forsi skop li kabru jnefħu jpinġeħ f'kulur sabiħ, okej. Però hija naħseb li mhix frażi għal kollox żbaljata għaliex dawn in-nies kienu anke kif ngħidu jiddilettaw b'ċertu testi u b'ċertu għarfien kellhom ċerti standards kulturali bejniethom. Għandna xi testamenti minn tmiem is-seklu 14 u s-seklu 15 fejn anke jissemmew kodba. Pereżempju qed jiġi f'moħħi bħalissa kodba li kienu ta' isqof ta' Malta. Kien hawn kultura ta' ċertu livell. Kemm din tista' tkabbara mbagħad biex tgħid mela allura n-nutara kollha ta' Malta kienu ta' dak il-livell diffiċli wieħed jgħid, jiġifieri mhux in-nutara kollha kienu Pietro Caxaru. Imma Pietro naħseb jirrappreżenta numru żgħir ta' nutara li vera ridu jeċċellaw f'dak li qed jagħmlu. Mistoqsija oħra xtaqna nsaqsuk, x'lingwi kienu jkunu jafu n-nutara medjevali Maltin u Bondin seta' sab xi problema bil-lingwi tal-kultura? Tajjeb ħafna, fil-fatt meta pubblikajt dak l-artiklu jiena fuq Jacopo Bondin kien volum.
ippubblikat minn xi ħadd li huwa Katalan u jgħallem f'Sardenja. Hemmhekk għadhom anke jużaw il-Katalan f'Alghero, eċetera. U kien propju bit-tema tal-kuntatt tal-lingwi u tal-kulturi. Ħadd gost ħafna li kienet opportunità li noħroġ naqra dak it-tarif. M'għandix dubju li kien hemm ħadd ieħor qabli li kien diġà ġi f'idejh, jiġifieri ma jinxtaqt li bħalma jgħidux tenfasizza iktar din is-sejba għaliex hija xi ħaġa li hija ta' interess li miċ-ċokon ta' Malta għandek xi ħadd li 1526 qiegħed jipparteċipa ma' nies oħrajn ġewwa Napli biex jeditjaw mill-ġdid kronika antika ta' din il-belt 1526 u nafu fiċ-ċert li Bondin kienet jivvjaġġa dak iż-żmien, nafu li kien anke msemmi fil-minuti tal-Kunsill tal-Gvern tal-Università għaliex kien ħalla l-istudenti jew Malta lampa stampa, ma kellhomx min jgħallimhom u din ikkreat problema għal familji tal-imdina, eċċetera. Bondin żgur li kien jaf Latin, għax mill-latti tiegħu li għandna dejjem qiegħed regolarment juża l-Latin, bla dubju kien jaf l-isqalli, m'għandniex ngħidu kellu l-Malti mitkellem, jiġifieri dan huwa dak iż-żmien kien għadu prattikament dialett tal-Arbi. Imma diġà bl-impatt tal-isqalli. Li hemm interessanti li jekk taqra l-istoriografija tar-Renju ta' Napli, dan il-ktieb tal-1526 jissemma bħala xempju ta' dialett Naplitan. Jiġifieri da Bondin minn Malta kien qiegħed jieħu sem f'din il-pubblikazzjoni li tissemma bħala biex ngħidlek benchmark ta' dialett li mhux dak ta' Sqalija imma ta' Napli, propjament in-Napolitan. Li interessanti, kemm kien jitkellem in-Napolitan Bondin ma naf. Provajt niddetermina x'kien ir-rol preċis tiegħu f'dan l-isforz umanistiku biex imma diffiċli tifret meta inti kull ma għandek huwa mention fil-prefazju. Diffiċli biex tiddetermina allura x'ikun għamel l-individwu partikolari. Vera interessanti għalija din li dan okkupa ruħu b'dan il-mod u kellu dawn il-kuntatti. Qed nitkellmu Napli, qed nitkellmu San Giovanni Rotondo, ġifieri u sħabu l-oħrajn ma kinux sqallin. Irnexxielu jistabbilixxi dan il-kuntatt u jaħdem f'dan l-ambjent. Li tindikalek li wkoll kemm kien hemm ċerta familjarità ambjentali bejn dawn il-kulturi tal-Mezzoġorno u anke tindikalek il-mobilità. Aħna ħafna drabi meta naraw l-istorja ta' Malta narawha mill-perspettiva lokali Maltija u mhux dejjem napprezzaw did-dimensjoni tal-mobilità. Ħafna nies kienu jivvjaġġaw, kellhom kuntatti, kienu għamlu esperjenzi barra u dawn kienu kontribut importanti. Xi ktieb editja Bondin? Bondin editja kronika li kienet il-klejm kienet li din hija kronika ta' Giovanni Villani. Kienet diġà teżisti f'manuskritt tas-seklu 14, sawru diversi kopji matul is-seklu 15. Kien hemm anke minn kien diġà prova ineħħi ċertu żbalji li kienu daħlu għal dan meta inti tikkopja manwalment dejjem qed iżid u tkabbar u ttellef mill-oriġinalità. U ġie deċiż li jistampaw allura kronika di Partenope. Partenope huwa Napli, il-belt ta' Napli. Dan kien 1526, 4 snin qabel ma ġew il-kavallieri f'Malta. U sissa li nista' nara jien huwa l-ewwel darba li Malti jmiss mad-dinja tal-istampar. Mhux kodba stampati li jkunu in your ownership, dikha differenti. M'għandix dubju li kien hemm diġà Maltin li kellhom kodba stampati, imma din qed ngħidu li inti stess tkun ipparteċipajt fil-pubblikazzjoni. M'għandniex ngħidu mill-lat Ewropew din ma kellha l-ebda news value, ġifieri li inti għandek xi ħadd li qed joħroġ ktieb 1526 just purament normali.
Imma mill-Angolo Malti għalina tfisser xi ħaġa fl-istorja kulturali tagħna. Allura wieħed jista' jgħid li mhux il-kavallieri daħlu din l-esperjenza ġdida tal-istampar għax kien hemm Malti diġà li kienu rnexxielu ħanuża frażi forsi naqra kattiva ma' Bondin, ideffes dembu f'dan il-proċess. Għalfejn l-involviment ta' Bondin fl-istampar ta' dan il-ktieb irid jitqies importanti għall-kultura storika ta' Malta. Parti minna diġà qed jiġifieri, però hemm xi ħaġa oħra wkoll naħseb. Aħna għalina speċjalment li nikbu l-istorja, dan huwa forsi l-ewwel effort, l-ewwel sforz ta' storjografija, jiġifieri qed nitkellmu iktar minn 100 sena qabel Gianfrancesco Abela. Ovvjament, Abela jibqa' missier l-istorja ta' Malta. Imma aħna ta' min nżommu f'moħħna li l-ewwel storjografija li mess magħha xi Malti ma kienx dik ta' Malta. Kienet dik tar-Renju ta' Napli. U m'għandix dubju li kieku kien hemm okkażjonijiet oħrajn fejn Maltin eruditi ta' ċerta edukazzjoni notara jew mhumiex. Kien hemm anke Maltin li marru l-università. Seklu 15, seklu 16. Kont tistaqsihom fuq l-istorja, ma kinux ħoqgħodu jgħidulek fuq Sant'Angelo u fuq l-Imdina u fuq Għawdex, kienu se jgħidulek fuq ir-Renju. Dan kien l-istat tagħhom, dan kien pajjiżhom, jiġifieri huma kienu jħossuhom parti sħiħa minn dik xi ħaġa ikbar. U juru familjarità, jiġifieri kienu jafu x'inhu għaddej u ma nixxi ngħidu mbagħad inti l-ktieb bid-diffużjoni tal-istampar ma jibqax il-prerogattiva tal-ftit, imma jinfirex. Għax inti għandek mijiet u mijiet ta' kopji ħirġin, allura inti frixt imbagħad ix-xibka tiegħek. U naħseb dik li ġara li l-ewwel tappa fl-istorjografija hawnhekk propju tmiss mal-istampar li għandha effett rivoluzzjonarju fuq l-arfien.